Imħażen antiki li jinsabu fit-tela ta' Samezon ingħataw in-nirien kienu għal-ħabta tal-11 ta' tnejn filgħodu xkien duħan iswed der minn diversi lokalitajiet. Mill-ewwel ġew informati l-pulizija fejn irriżulta li persuna jew persuni mhux magħrufa qabżu fil-proprjetà tal-kumpanija Go mill-masġar li hemm f'Samezon. Wara li sabu ruħhom f'din il-proprjetà daħlu f'wieħed mill-imħażen u taw in-nar. Fil-maħżen kien hemm qatt ta' karti u dokumenti antiki kif ukoll settijiet antiki tat-telefon. Fuq il-post issejħu l-ħaddiema tat-tifi tan-nar tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjonijiet tal-Florjana u Kordin illi kellhom biċċa xogħol diffiċli sabiex jikkontrollaw in-nirien. Dan hekk kif in-nirien infirxu għall-imħażen oħrajn u kien hemm il-biża' illi n-nar seta' jinfirex ukoll fil-masġar ta' Samezon. Dawn l-imħażen illi kienu jintużaw mill-kumpanija Go qabel kienu jintużaw ukoll mis-soldati Ingliżi fi żmien il-gwerra. Ħadd ma weġġa f'dan il-każ bil-pulizija qed tinvestiga.